Inkixef ċirku li permezz tiegħu persuni kienu qed jiddaħħlu legalment Malta permezz ta' dokumenti folot. Iċ-ċirku nqabad wara li l-awtoritajiet Maltin issospendew ir-regoli ta' Schengen u dawk Taljani nfurzaw il-kontrolli fl-ajruporti. Il-Gvern ikkonferma li mill-bidu tas-sena daħlu madwar 30 persuna b'mod illegali f'Malta. Dawn qed jiġu rintraċċati bħalissa. Qed jiġu rintraċċati wkoll persuni jew Malta li huma involuti f'dan iċ-ċirku. Fix-xhur li għaddew numru ta' persuni kienu qed jivvjaġġaw mill-Italja lejn Malta b'dokumenti folot. Dawn huma l-aktar Somali, iżda jinkludu wkoll Sirjani. Bl-arranġament ta' Schengen, dawn kellhom jippreżentaw dokumenti biss mill-ajruport ta' tluq u ma jistgħux isiru kontrolli fl-ajruport tal-wasla. Aktarx li dawn il-persuni kienu qed jiġu Malta biex japplikaw għall-istatus ta' refuġjati u biex jippruvaw isibu xogħol. Jużaw ritratti ta' persuni involuti fi gwerra u jgħidu li jkunu l-familja tagħhom biex isaħħu l-applikazzjoni tagħhom għall-ażil. Il-Gvern qal li l-Avukat Ġenerali intalab jagħti parir dwar l-istatus ta' dawn il-persuni u dwar il-passi li jistgħu jittieħdu fil-konfront tagħhom. Min analiżi tal-informazzjoni mis-servizzi involuti jirriżulta li dawn il-persuni mhux relatati mat-terrorizmu. L-abbuż huwa relatat ma' dokumentazzjoni falsa biex japplikaw għall-istatus ta' protezzjoni u għal xogħol. Filwaqt li ringrazzja lis-servizzi relatati għall-għajnuna tagħhom, il-Gvern irringrazzja lill-Pulizija u s-servizzi tas-sigurtà li rnexxilhom jaslu għal dan ir-riżultat fi żmien qasir. Serraħ moħħ il-pubbliku biex xogħol li qed isir għas-sigurtà u jikkonferma l-informazzjoni li m'hawn ebda theddida ta' terrorizmu.